Merħba għal episodju ieħor tal-podcast ta' Ġemma. Ir-raba u l-aħħar wieħed ma' Positive Parenting Malta u l-itterizmu finanzjarju. Ħafna nies jgħidu li l-familja tħoss pressjoni finanzjarja meta jkollha tfal żgħar, imma dan mhuwiex il-każ. Il-pressjoni finanzjarja tibqa' sakemm it-tfal iġibu l-indipendenza finanzjarja tagħhom. Dan jista' jkun ta' 16-il sena, meta joħorġu jaħdmu ta' 18 jew saħansitra anke akbar jekk jiddeċidu li jibqgħu jistudjaw. Illum qed niffukaw fuq tfal, jekk nistgħu ngħidulhom tfal ta' bejn il-11 u 18-il sena. Għal daqstant magħna llum għal dan l-episodju erġajna għandna lil Miss Ruth Ciberras minn Positive Parenting Malta u l-Miss Helena Holland, id-direttur tal-Pension Strategy u wkoll ta' Ġemma biex niddiskutu dan is-suġġett nilqgħukom magħna. Mela, min naħa tagħkom x'taħsbu li huma l-ikbar sfidi finanzjarji li ntaqgħu magħhom il-ġenituri meta jkollhom it-tfal adolescenti ħanejdu hekk qabel ma jġibu l-indipendenza finanzjarja tagħhom? Aħna mill-naħa ta' Positive Parenting Malta hemm li jgħidulna l-ġenituri li għandek spejjeż li xi kultant qas taħseb fihom. Pereżempju, jekk tittatihom xi ħaġa kuljum għall-ikel, għall-snacks, għall-basis, qishom daw ikunu ta' kuljum u kważi qas tikkalkulhom u bagħad meta tara inti kemm tkun qed ittihom tajt il-laħwa, tajt qed nonfqu daqshekk jew daqshekk u anke ċertu ikellu. Inti pereżempju għandek adolescenti li jkunu jridu joqogħdu fuq dieta anke ħabba xi sports li jkunu qegħdin jagħmlu. Allura dawk huma spejjeż ukoll għax id-dieta tkun speċifikament għalihom, forsi tissajjar għalihom. Qisu dawn huma affarijiet ta' kuljum li wieħed qas jaħseb fihom għaliex inti moħħok imur forsi fuq ħwejjeġ tad-ditta, x'kun jridu tad-ditta, affarijiet tat-teknoloġija li joħorġu, pereżempju jekk ikunu jmorru skejjel privati jew kodba jew uniformijiet jew biex joħorġu. Jiġifieri wieħed iktar jaħseb f'dawk, però dawk ta' kuljum jammontaw ħafna. Issa, ovvjament, inti jekk ikun hemm xi hobbies jew xi sports. Dawk huma spejjeż ukoll u x'hekk. Spejjeż ukoll u jammontaw ukoll għaliex jekk ikun ċertu sports li tittixxi ċertu gear jew jinnafrota għalija pereżempju jew swimming jew titħallas. Ġieli anke jkollhom bżonn isifru barra minn Malta, ġifieri, u dak kulħadd irid illulidu ikun aparju u aħjar ħanejdu hekk u x'hekk. Ġifieri għandek daw iċ-ċertu spejjeż li kważi tibda tajt mela meta kienu żgħar kont naħseb li għandi ċertu spejjeż u issa li qed jikbru għandi oħrajn. Ġieli ikollok adolescenti li meta jgħalqu 16 jew 17-il sena jibdew jippruvaw jagħmlu xi xogħol huma. Xi part-time huma. Xi part-time jew xi sigħat ejja ngħidu hekk. Jew apprentissat skont fejn ikunu għax jekk ikunu ġo skola pereżempju l-MCAS jew hekk jistgħu jsibu placements. Allura jibdew jgħinu lilhom infushom u jibdew jifhmu kemm il-flus huma importanti li tibża lihom u li ma jaqgħux mis-sema. Naħseb Helena taqbel. Fejn semmit Ruth pereżempju daw l-ispejjeż tal-iskola li tagħtihom forsi biex jixtru xi naqra lunch u xi naqra hekk, kemm importanti li forsi l-ġenituri jagħmlu budget għalihom dawn. Jiġifieri t-tfal jgħidulhom isma' jkollkom dan l-ammont allokat u tridu taraw kif ħaġġebdu dan l-ammont. Taqbel? Iva naqbel, aħna f'Ġemma ġeneralment dejjem ngħidu lil min pereżempju jkun qed jisma' xi session jew fir-riżorsi tagħna li hemm biex jaħdmu l-budget tagħhom. Issa l-budget huwa kollox. Dak kollu li huwa dieħel tikkalkula mbagħad dak kollu li huwa ħireġ anki unexpected expenses u titallokah. Jiġifieri inti jekk għandek budget ta' ammont ma tistax teċċedih. Ikun hemm eċċezzjonijiet straordinarji ma idealment ma tagħmilix u dat tip ta' għarfien at their own level tittgħaddih lit-tfal. Huwa importanti kif qalet Ruth li tallimhom li l-flus għandhom valur ma jaqgħux mis-sema. Huma jekk jaraw lilek tqassam u tispjegalhom għalfejn għandhom ukoll jifhmu u japprezzaw u jimxu mhux biss dakin jimxu fuq dawn il-passi, ġifieri jekk aħna qegħdin nagħmluhom needs and wants.
aħna rridu l-ewwel nett nagħtu eżempju bin-needs and wants u jkunu jistgħu jimplementawhom issa meta jkunu żgħar u jkollhom ftit pocket money dak l-età ta' qabel mod. U l-età ta' wara naħseb li huwa importanti ħafna u naraw ukoll li jipprovaw iżommu mal-pocket money. Il-pocket money jrid ikun reali. Żgur li tkun realistiku għal-ġurnata tal-lum. Kemm jista' jkun ovvjament fil-but tal-familja wkoll tal-ġenituri. Imma mbagħad ukoll iridu jitalmu li hemm ċertu tip ta' affarijiet bħal part-time work, bħal ċertu chores extra pereżempju li tista' inti tagħtihom xi ħaġa tagħhom. Mhumiex l-obbligi tagħhom għax il-homework huwa obbligu mhuwiex chore extra, ġifieri hemm affarijiet li huma jridu jagħmluhom. Ġifieri come what may, ma jistgħux jaqbdu. Kamra tagħhom pereżempju, dak mhux ħalli pretendi li għax għamilt il-kamra tiegħek għandek xi ħaġa żejda. Imma jekk pereżempju jiena ma nafx, forsi ħanejt xi ħaġa ċuċċata meta tkun żgħira jiena li taħsel il-karozza. Taħsel il-karozza taqra xi ħaġa żejda. Illum it-tfal nara li we don't, ma mhux qed nagħmluhom dawn l-affarijiet magħhom. Le, u forsi anka naqsu ħafna milli jmorru jaħdmu meta jgħalqu s-16. Jiena niftakar żmien meta kif tagħlaq is-16 kulħadd imur ifittex jiġri s-summer jobs. U kulħadd jipprova jaqla dik xi ħaġa biex qabel terġa' tidħol l-iskola inti tkun ġemmajt u ma tkunx dipendenti fuq il-ġenituri tiegħek. U wkoll xi ħaġa importanti li rridu nsemmu li inti xi kultant jekk jiġi mart jew hekk u għandek ċertu mediċini għaljin u jista' jiġri fil-familja pereżempju, mhux bil-fors jiġri lill-adolescent innifsu, qisu l-familja tgħaddi minn perjodu wiebes. Allura wieħed irid jgħallimhom li jisma' inti tibda titgħallem tkun indipendenti, titgħallem tqassam il-flus għaliex jekk inti jinqala xi ħaġa irid ikollok sol taħt rasek. Aħna tlajna bil-mentalità is-salamura ix-xogħol huwa s-salamura tal-ġisem. Jiġifieri jekk taħdem inti u l-biħelti anka mentalment u fiżikament, jiġifieri tlajna b'dik il-mentalità. Illum kif qed tgħid inti xi kultant naraw li t-tfal la ta' 16, la ta' 17. Bla ħeġġa. Aktar ma forsi bla ħeġġa jgħidu ma jsibux xogħol. Jiġifieri m'hemmx dik isa jien niftakaru kif kont tagħlaq is-16 tittara se tagħmel għax il-familja vera l-familja żvolġiet, jiġifieri l-om kienet tkun ħafna d-dar u inti kien ikollok paga waħda. Vera, iva. Allura dik il-paga waħda tittara kif se tmantni il-familja kollha. Jiġifieri u issa peress li għandek żewġ dħul forsi qed infiżduhom xi ftit. U x'vera. Dik li kont ngħid, kien naħseb dan kollu ġej min naħa tal-ġenituri, però fil-verità aħna ma nagħmlux hekk. Il-ġenituri għamluha għax dejjem trid l-aħjar għallu lilek. Però dik hija riflessjoni wkoll tas-soċjetà llum. Jiġifieri li nġibu aħna bdejna bħala ġenituri. Għaliex? Għaliex aħna rridu tfal li jkunu komdi iżjed minna. Ejdli li ma ġenitur ma jridx it-tfal li jkun komdu iktar minnu. Allura inti tagħmel minn kollox biex inti tihom l-aħjar. Mela, inti mbagħad is-soċjetà ġieli ingergru aħna mbagħad il-kbar. Arax di l-attitudni qisu bid-dritt, imma jekk aħna qed ngħaddu dal-messaġġ isma' jiena rridek aħjar minni, rridek komdu. Kif imbagħad aħna nippretendu li daw l-adolescenti jew it-tfal jagħmlu sagrifiċċji jekk aħna qegħdin nippruvaw nagħtuhom minn kollox u jkunu aħjar minna u nżommuhom komdi. Jiġifieri ejja naraw aħna wkoll x'messaġġi qed nagħtu. Biex meta aħna ngħidu isma' li għax illum jippretendu hekk, jew illum jippretendu hekk, ejja niftakru daw it-tfal aħna tirrabbuhom. Aħna tintuhom daw l-expectations. Eżatt. Jiena nara ħafna x'għandi tifel fil-bracket tal-età din nitkellmu fuq għall-pressjoni li qed nintaqa' magħha bħalissa hija u mhux jiena biss.
ċertu tip ta' kapriċċi għanejdu, per esempio fej jidħol it-teknoloġija, fej jidħlu l-ħwejjeġ ta' ditta, hemm din il-pressjoni, għax it-tfal jaraw, issa tfal jifmu ta' din l-età, tfal iridu bħal ta' dak, u aħna bħala ġenituri nħossu li għandna intul għax għadhem iriduhom kif qed tgħid sew inti aħjar milli konna aħna aħjar minn ħaddieħor. Aħna ġandur fuq ħajna fej jitlu kif tikkontrolla dawn l-ispejs biex inti tlaħħaq ma' dawn il-pressjonijiet soċjali. Is-social media x'inhi tagħmel fej jitlu tfal, x'inhu ħsibijiet tiegħek, kif minn naħa tiegħek tara l-ġenituri qegħdin jiġu pressured biex ileħqu taħseb li s-social media timpatta. U biex inżid anke fuq li qalet Ruth, semmit li jkun hemm tnejn ġenituri ġieli jkun hemm wieħed jew waħda u l-pressjoni hija doppja. Għaliex il-social media ma tiqafx, il-media qabel meta kont żgħira jiena konna naraw ir-riklami dejjem ishom jgħidulek you are not enough, tittamel hekk għax biex tidher aħjar u tixtri di. Issa this has translated and multiplied, ġifieri hemm żdiedet ħafna din il-pressjoni mis-social media tibbombardak minn kull imkien għandek daw influencers ukoll, hemm minnu ngħidu iktar tal-affarijiet tiegħu. U hemm min anke financial influencers jgħidulhom f'influencers u trid tallimhom tipprova tallimhom illi isma' mhux neċessarjament dak li qed tisma' huwa fattwali. U dak illi qed tisma' apparti ġifieri addiction fejn ikunu l-ħin kollu mwaħlim mal-iskrin. Ġifieri dik xi ħaġa oħra mbagħad ma jiffukawx fuq dak li għandhom bżonn jagħmlu. Imma mill-aspett finanzjarju iridu jitgħallmu. L-ewwel nett anki jaraw jekk humiex qegħdin jgħidu l-verità. Dal-scamming mhuwiex biss phishing, pereżempju, li aħna rridu nagħlmuhom ukoll fuq dawn l-affarijiet. Pereżempju li tirċevi xi SMS u tikklikja fuq jew tagħti d-dettalji hemm min diġà għandu l-kont il-bank. Ġifieri dat tip ta' affarijiet daw ħajibdew pereżempju minn jaħdem jew anke qiegħed l-iskola diħel l-istipendju. Irridu nagħlmuhom kif qasmuh dan għax ħajaslilhom stipendju, għandhom il-gross, in-net, għandhom ħajbdew iħallsu l-NIM, it-taxxa, dawn l-affarijiet x'inhuma. U kif inti, mhux inti ħajidħol logda u ħatonfqu mal-ewwel kif ħatqasmu. Ġifieri dat tip ta' affarijiet aħna rridu nagħlmuhom illi dak kollu li jaraw mhuwiex neċessarjament minnu. U hemm ħafna skills ġifieri marbuta miegħhom m'għandix speċi dak il-ħin li noqgħod nispjegahom issa huma ħafna minnhom huma dawk li nagħmlu inti taf fis-sessjonijiet li nagħmlu għal adulti wkoll. Imma iridu ikunu discerning, iridu jkunu critical u jridu jifhmu wkoll li għall-ġid tagħhom. Naf li ninstemaw naqra boring ukoll bħala ġenituri mhux biss bħala esperti fil-qasam tagħna li ngħidu hekk, imma li inti diġà ikollok ċertu skills. U qed tifhem x'għandek tagħmel, dak itik dik il-qabża l quddiem. Empowering. Very dik hija l-kelma u pereżempju jiena nara anke mill-familja tiegħi it-tfal jitkellmu fuq li jagħmlu huma u li jagħmlu sħabhom. Issa f'dan il-każ għal cohort qed ngħid għat-tifla żgħira tiegħi meta jibdiet issemmi li għandha ħabib tagħha li ħajixtri karozza ġdida. Tila iva. Għattila enuħ, għalt li le, ma, ħadem. U ġifiri impressjonatni ngħidlek id-dritt. U se nsemmi min. Imma dan huwa l-exception, mhijiex ir-regola. U dan huwa persuna li jistudja full-time ukoll. Jien naħseb wieħed mill-valuri li forsi ma tantx għadna nsibu fit-tfal jew li m'għadniex nibbuttaw fuq għax mbagħad ikun hemm tfal li meta mbagħad inti tgħidilhom jew jsibu xi għaqda jew hekk huwa l-volontarjat. Il-volontarjat itik ħafna valuri li inti tinduna li mhux kulħadd huwa l-istess għandu vantaġġi bħalek u jagħtik dak is-sodisfazzjon li tibqa' ġorru miegħek li inti titgħallem li meta tagħti kważi iktar tieħu pjaċir tagħti milli tirċievi. U jiena nara d-differenza anke mill-esperjenza tiegħi, anke meta jkollok nies għall-interviews pereżempju li jkunu għamlu ħafna volontarjat,
kemm ikunu iktar nis profondi, nis li iktar jirraġunaw, li jkollhom iktar dik li ngħidula bl-Ingliż insight. Ġifieri inti jafu fuq x'qed jitkellmu, jafu l-problemi, jafu anka qisu kif isolvu l-problemi għaliex għax ikunu raw u ħadmu. Taw is-sigħat tagħhom, mhux vera, il-ħin tagħhom li tantu prezzjuż. Imma mluħ minn qalbhom. U jisom ħarġu kol minn babil, ħanejdu jaraw id-dinja kif hemm barra, ir-realtajiet fil-verità. Dik nara ħafna jiena. Importanti. U kif għedna ġili kollok single parents u li jkunu għaddejjien anka minn żmien diffiċli ħafna u jkollok tfal f'dil età li inti tipprova tfehmhom forsi x'qed jiġri, forsi għax tkun għadha friska, forsi separazzjoni jew hekk. Ġifieri, u meta inti tkun għaddejt minn daw l-esperjenzi u anka tagħmel il-volontarjat, tinduna li l-persuna tkun iktar profonda, iktar il-valuri tagħha ikunu mhux biss jiffukaw pereżempju fuq is-social media u x'jaħsbu n-nies fuqi u kemm ħajamluli likes. Dik saret ħaġa Imma iktar fuq jiena kif nista' ngħin il-ħaddieħor, jiena x'nista' nagħmel, kemm ikunu iktar disposti li jgħinuk, anka tinduna mill-karattri tan-nies għaliex inti pereżempju anke għandek biċċa xogħol kif tiftaħħal iktarhom ċertu persuni jgħidulek jiena nista' li ngħin u hekk. U dik kemm hi xi ħaġa sabiħa, aħna naħdmu fis-soċjal li tajn il-ħaddieħor hija xi ħaġa li aħna nħobbu nagħmlu għaliex inħossuna privileġġjati. Li nistgħu. Ġifieri inti tirringrazzja għal daw il-familji li ħalluk tajn, mhux tħossok inti li qed tagħmel xi pjaċir, dik m'intix magħmula s-soċjal. Meta taħdem fis-soċjal inti tirringrazzja għal dawk il-familji li kont privileġġjata li taħdem magħhom. Illum jien ġieli 30 sena wara isibni xi familji jew xi ħadd u hekk jarfuni u jgħiduli inti kont is-social worker tagħna. Jiġifieri u tħossok tant grata li inti stajt tagħmel il-ġid. Jiena li konħan saqsi wkoll dan l-istadju daw l-etajiet huma kruċjali għat-tfal. Ħellina min-naħa tiegħek fejn tidħol financial literacy hemm xi għodot u anke Ruth ovvjament għax taħdem sew mal-familji, xi għodot li jistgħu jużaw il-familja biex jimmaniġjaw daw l-isfidi li finanzjar li jistgħu jintaqgħu magħhom meta tfal domanda ta' daffarijiet li jridu tibda tikber u jikbru l-ispejjeż ħanejdu hekk. Mela, kif forsi semmejt ftit qabel għandna nagħtu importanza kbira għal budgeting. Issa fuq is-sit tagħna hemm issibu kalkolaturi, ġifieri bl-Excel u informazzjoni għall-arfien ukoll u kif ħatqassam. Apparti minn hekk hemm bżonn naqra ta' self-regulation ukoll u trid tipprova tmantni din l-użanza, ġifieri din il-habit irid jiġi integrat f'ħajtek fejn inti tniżżel x'inhu dieħel, x'inhu ħireġ, għal xiex il-prijoritajiet anki x'irid jitħallas anki prioritizing ta' dejn etc. U trid tinvolvi anki lilhom. Għax kif edna huwa empowering, itihom naqra reżiljenza wkoll. Issa dawn l-affarijiet mhumiex aħna tagħna qegħdin hemm u qegħdin għall-użu ta' kulħadd u nittama li forsi jismana xi ħadd jipprova jara kif il-website ta' Ġemma u jsibhom. Hemm ukoll ejja ngħidu apps oħra u anki forsi sistemi ta' ħlas fejn minnhom fihom ikun hemm mezzi li inti tista' tqassam flusek u tibbaġitja. U dak huwa importanti. Id-dinja qed issir dejjem iktar diġitali, issa ħalli li hemm nies li jippreferu jiktbu u jniżlu forsi ġo ktieb hemm inqassam ġo l-envelopes. Pereżempju, ħafna min jgħidlek jiena nfaddal meta nqassam ġo l-envelopes kollox kif suppost. Għax meta jkollok dik il-ħaġa fiżika li inti jisma' dak ma tmissux qed tara miktub hemm li iżżomm dik id-disciplina miegħek hija importanti. His way of doing it, ħanejdu hekk hija personali ħafna x'inti il-relazzjoni, inti kollok relazzjoni qisu mal-financial habits tiegħek mal-flus, għandek xi ħaġa li bdiet fiċ-ċokon minn ġol familja mbagħad
naf li inti tkellimt fuqha diġà, imma mbagħad ħatibqa' tinbidel u tkun tiegħek personali. Issa ħalli forsi trawwint mill-familja, ma inti għandek your way kif taħdem u tirrelata mal-flus. Huwa importanti li tkun healthy. Ġifieri li meta jaslu għall-adolescenza kważi diġà jkunu daħlu f'ċertu habits. Allura huwa diffiċli mbagħad tixxiftja, imma idealment iktar ma' affarijiet li forsi jistgħu jgħinu, iktar aħjar għax issib dik li forsi iż-żagħżugħa jsibu dik l-iktar li forsi jħossuhom komdu jużaw lila. U kemm hija importanti il-komunikazzjoni miftuħa hekk id-dar mal-adolescenti, mhux li naħbu sewwa ġina li dom meta jkunu żgħar imma meta jibdew jikbru Però distinzjaw naqaruhom. Ija, però importanti li dik tibda minn meta jkunu żgħar. Dik dejjem ngħiduha. Dejjem. Ma rridu nibqgħu nsostnuha. Tibqa' ssostnija anke meta jsabtulek il-bib ġew iċ-ċek, anke meta ma jridux ikellmuk, anke meta tgħidilhom kif int jew kif mort l-iskola u jgħidulek tal-linja u jwaqqaw kaċċajt, anke meta tħossok li bħala ġenitur ma dikx ġenitur tajjeb, ġifieri ilha li daw iż-żminijiet huma ta' sfidi, però l-komunikazzjoni tibqa'. Nafu li meta tgħaddi dik il-fażi jekk ikun hemm relazzjoni tajba, jerġgħu jiġu lura u jitkellmu miegħek u r-relazzjoni terġa' tifjorixxi. Però li kif konna qed ngħidu l-ewwel isek li inti tittallimhom anke fuq finanzi, sabiħa wkoll li anke meta jaqilgħu xi rigal, forsi jagħtu xi ħaġa u l-bqija jfadluha biex anke jkunu jistgħu jixtru dawk l-affarijiet li jixtiequ mhux tittoqgħod terġa' l-ġenituri jerġgħu joħorġulhom il-flus biex jixtru, ġifieri dik xi ħaġa sabiħa wkoll. U dik hija parti mill-komunikazzjoni ġifieri għaliex inti meta jkunu żgħar dejjem aħna niftakarna bil-karus. Ejwa, dejjem tmur titfa' u jekk tagħtik xi ħaġa nanna u t-tija u titfa' fil-karus u jekk lajt xi ħaġa fil-miliet titfa' fil-karus u għataw ta' min jagħmilha. Ġifieri u dik idderrihom responsabbli li jekk inti għandek bżonn xi ta' teknoloġija, issa ġej il-miliet u flok ħanixxilek xi ħaġa ħanatik il-flus, ħanajt tal-familja biex inti mbagħad tkun tista' tixtrih. U hekk qed idderrihom b'mod responsabbli. Il-komunikazzjoni importanti wkoll fl-adolescenza għaliex jgħaddu minn ħafna affarijiet u ġvera. Jista' jkollok komunikazzjoni li inti jkunu għaddejjin minn diffikultà ta' sesswalità tagħhom. Jibdew forsi ma jħossuhomx komdi f'ġisimhom. Jista' jkun ukoll li jkun hemm xi ħadd li forsi prova jintroduċihom għal sustanzi. Ġifieri inti tibda meta jkunu żgħar imma li t-tfal tgħidilhom isma' għaw ħafna affarijiet li inti ħatibda ssib ma' wiċċek importanti li nitkellmu fuqhom għaliex ma tistax inti bħala ġenitur ddaħħal rasek ġo r-ramel u taħseb li daw se jisparixxu għax daw inti rabbejthom sew, li s-sess ħadd ma jitkellem fuq, li s-sustanzi ħadd ma jitkellem fuq, u elf mitħaġa oħra li jiltaqgħu magħhom l-adolescenti. Ġifieri l-komunikazzjoni hija kollox, u li inti turi l-tfal li anke jekk ġralhom xi ħaġa u ġew jgħidulek, ma turix isek inti xukjajt ruħek. Jew rabja, għax ma jerġgħux jiġu għax jgħidu l-aħwa x'għamilt. Inti l-iktar persuna li huma jħobbu u huma jgħidulek jekk ommi missieri jew min qed irabbini huma daqshekk ixxukjati, mela kemm jiena ħażin jew ħażina. Ġifieri dik importanti ħafna, issa mhux qed ngħidu li aħna ma nirrabjawx ta' inti tikkundanna dak l-aġir. Jekk jiġu adolescenti ta' 12-13 sena u jgħidlek isma' x'qadna mpejpu qabduni mill-iskola, ħatibgħatali kil-head teacher, ħatajdlek, mhux ħanajdlu proset, ma tarax, imma ngħidlu isma' nurieħu li m'għamlux sew u li ikun hemm konsegwenzi, imma mhux li inti ma tibqax tħobbu jew li talaqlu l-bib biex jiġi jerġa' jkellmek darb'oħra. Ġifieri rridu noqogħdu attenti ħafna meta nġibu ruħna f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Min-naħa
tiegħek Helena, meta l-ġenituri jżommu komunikazzjoni miftuħa mat-tfal anke fejn jitlu l-finanzi ġifieri, taqbel li dan jaffettwa l-benesseri tal-familja kollha li huma jitkellmu, jiftehmu pereżempju kif qalet tajjeb Ruth qabel, isma' il-mama jew il-papa għandu bżonn jixxidaw il-pinnoli, dan ix-xahar ħankunu aktar stretti. Malta għandna tendenza dawn l-affarijiet ma narruhomlhomx. Le, nitfgħu taħt it-tapit. Eżattament, ma kemm importanti li t-tfal infehmuhom mhux huma jitalmu japprezzaw ukoll. Ara, it-tfal l-ewwel net naħseb taf Ruth daqsi u iktar minni ikunu jafu ċertu affarijiet għax iħossuhom daw. Mbagħad iktar ma jikbru iktar iva jibdew jindunaw. Allura diġà l-fatt li int tkun instaurajt dar rapport kif qalet importanti ħafna tal-komunikazzjoni u jiena esperjenzajta wkoll. Diġà l-ewwel qed ħatħossek hemm xi ħaġa stramba li mhumiex qegħdin jitkellmu fuqha u diġà inti tħossok komdu li taffronta ċertu temi magħhom. U mhux biss meta jidħlu flus imma speċjalment jiena bħala Ġemma fuq dak li ħanitkellem illi jiġifieri huma meta jkunu jridu jidħlu għal ċertu affarijiet jew forsi jkunu skomdu għax ma jistgħux u tkun ġa isek dik tkun affrontajta magħhom li jisma' inti ma jistax ikollok kollox, inti tista' tifhem jekk dak mar holiday jinnaf flusuża ħafna x'imkien jew xtara din il-ħaġa whatever. Forsi inti ma tistax, imma it is still okay. Għaliex inti taf illi il-bażi tiegħek inti għandek mhux biss ħajt sakemm ta' rifuġju fil-familja imma hemm min dejjem lest li jisimak, dejjem lest min jgħinek kif jista'. Dan tant huwa importanti li meta jiġu għall-affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' finanzi, ti diġà tkun hand in hand, inti jekk għandek dak tip ta' rapport il-financial capability diġà jkun qisu beda minn kmieni għax inti kont open u inti provajt tfiem u provajt tagħlem b'mod mhux ta' impożizzjoni imma b'mod ta' komunikazzjoni. Allura la darba qishom jaslu feta fejn irridu jaffrontaw forsi jridu kif taqbad diffikultajiet kif forsi ejja ngħidu issa milli tkun tkellimt ma' xi ħadd f'institution ta' edukattiva ġifieri semmew li ta' ċertu età diġà qegħdin jinvestu online. Okay. Iva. U mhux neċessarjament huma żgħażagħ ta' ċertu livell ta' edukazzjoni. Allura hemmhekk tinduna kemm importanti għax huwa faċli llum. Iva, llum hija faċli ħafna llum. Wieħed naqra isu gambling x'int tkun qed tagħmel dawn l-affarijiet. Huwa importanti ħafna li inti trawimhom minn qabel biex jippruvaw jiċċekkjaw isma' din is it legit, hija scam di ta' min u jekk nagħmilha x'se jiġri. Taf kif dat tip ta' affarijiet, jekk inti tibda minn kmieni, x'ħin jaslu għal punt li fej forsi jaraw il-ħadd ieħor jagħmilha di. Ħajkun jafu jaraw tajjeb u l-ħażin. U naħseb jekk tiġi scam dinti tgħidilhom ukoll. Iva, naħseb dik hija importanti ħafna. Il-fatt li forsi aħna rridu wkoll nurruhom l-adolescenti li kulħadd jiżbalja wkoll. Aħna vulnerabbli wkoll. Bħala adult. Ma jistax nagħmlu aħna perfetti u kulħadd jagħmilhom ġifieri inti bħala l-ewwel ġenituri perfetti ma jeżistux. U li inti bħala adult inti vulnerabbli wkoll u tista' taqal dawn l-affarijiet. Jiena milux kien hemm tal-linja kard u minn għalijiet napplika għaliha u għaluli li dik ma kienieġ vera ġifiri, imma xerjajta ġifiri jiena persuna li vera noqgħod attenta. Kulħadd li kulħadd jista' jaqanna s-sadik hija importanti li ngħidu. Qed isiru dejjem iktar sofistikati dawn l-affarijiet. Illum ngħiduha kif inhi l-adolescenti minn 11-il sena tarax kulħadd bil-mobile, ngħiduha kif inhi, jiġifieri hemmhekk ħajkunu parti mill-iska ġifieri importanti li tkellimhom jiena li nixtieq nagħmel daqsxejn enfasi fuq okkorġuni jekk ħan niżbalja u nerġa' ngħidha l-importanza li jkun hemm diskussjoni miftuħa ma' tfal. M'għadniex fi żmien li tfal ma turihomx ċertu affarijiet iktar ma turihom iktar ħajjibnu reżistenza u iktar ħajkollhom għarfien, iktar u inti meta titkellem magħhom u turihom isma' diġrat lili u diġrat illi mhux qed ngħidu
you're normalizing it, immetturjom li kulħadd jista' jisfa' Eżatt, vittma. Jekk eżatt. sfajt vittma ejja kellimni ħanaraw kif nistgħu nirranġaw ukoll. Eżatt. Għax hekk aħna nagħlqulhom il-bibda qatt ma ħajkelmuna. Jien nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, nirġa' nirringrazzjak Ruth għar-raba darba, Helena grazzi tal-ħin tiegħek u grazzi lilkom tal-li segwejtuna. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodji li miss.